Fl-1764, 6 snin qabel mewt Soldanis, twiled Vassalli. Dan ifisser li hemm ġenerazzjoni bejnietom. Min ħaqqu jissejjaħ missier lil sin Malti? De Soldanis li ġi l-ewwel jew Vassalli li kiteb l-aħjar? Jew inti taqbel Marin Seracino Inglot li kien qal li l wieħed lanqas ieħor ma jistaqilhom dan it-titlu? Jiena naħseb illi wieħed ma jridx jintelef wisq fuq dawn l-ismijiet. Aħna qisna fil-fatt daqsxejn qisna dawn il-soap operas ngħidilhom jiena veru. Għandna ħafna missirijiet. Missier ta' hekk u missier ta' hekk. Xi tfisser missier? Aktar xikun il-persuna li tkun ispiratek ħafna, li tkun qed tispira lill-pajjiż, lin-nazzjon. Issa min forsi jixraqlu l-iktar jekk nitkellmu fuq il-lingwa Maltija, min jixraqlu li jitqies dak li l-iktar ispirana fil-lingwa? Inti semmejt li l-Erin Seracino Inglot. Naħseb li Erin kien jidher li kien preġudikat ħafna kontra Vassalli. U l-kritika qawwija ħarxa, insensata rejdula, ġifieri kważi mingħajr raġuni. Propju ħafna drabi ma jagħtix ir-raġuni għaliha. U lanqas tista' tagħmel kritika kif għamel bħalma meta qal isma' għaliex Vassalli jekk naraw illum il-lingwistika mxiet ħafna l-qoddim qal. Naturalment, aħna ma nistgħux inkejlu lil Vassalli bil-kejl tal-lum u ma nistgħux ġifieri nħarsu bin-nuċċali tal-lum u niġġudikaw lil Vassalli. Irridu naraw skont żmienu u naraw illi fil-fatt kif jistqarru nies illi studjaw sewwa il-qasam bħalma hu José Cassar Pulicino. Fil-fatt isuh illi kien avvanzat diġà ħafna għal żmienu. U għalhekk naħseb illi sinċerament inħoss li Vassalli għandu iktar il-għaliex jitqies missier lil sin Malti. De Soldanis għamel ħafna xogħol u nistgħu anke nespandu fuq dan il-qasam, imma żgur illi dak li ta' ispirazzjoni li tkellem favur id-drittijiet tal-ilsin Malti kien Michelanton Vassalli. Hawnhekk ġifieri għandna jekk tħares lejn il-diskors preliminari pereżempju, għandek xi ħadd li mhux qed jaħdem f'dak il-qasam, mhux qed jipproduċi bil-Malti biss, imma qed jaħseb fuq l-ilsin Malti u qed jagħmillu pjan, qed jagħmillu għandu programm għalih. U allura kien għalhekk illi minn ħafna nies Vassalli għadu meqjus bħala missier lil-sin Malti. Għaliex huwa bħal dak il-missier li qisu jiddefendik jekk inti jkollok id-diffikultà.